Grupp ta' 10 pajjiżi Ewropej inklużi Malta naqdu flimkien bilan li jsibu mezz legali li permezz tiegħu ikunu jistgħu jinnegozjaw aħjar il-prezzijiet tal-mediċini li jixtru mingħand il-manifatturi tal-mediċini. Dan bilan li l-pazjenti jingħataw mediċini bi prezzijiet aktar raġonevoli. F'laqgħa ta' aġġornament li saret il-ġimgħa fil-Belt bejn l-10 Ministri tas-Saħħa li sentejn ilu ingħaqdu flimkien fil-Presidenza ta' Malta u ffirmaw dik li tissejjaħ il-Valletta Declaration ingħad li s'issa l-pajjiżi ma jistgħux jaqsmu l-informazzjoni tal-prezzijiet bejniethom bilan li jinnegozjaw prezzijiet aħjar mal-kumpaniji l-kbar tal-farmaceutika. Id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn qal li jeżistu ċirkostanzi fejn mediċina li tiswa 120,000 f'pajjiż tinbieħ bi prezz ta' 800,000 f'pajjiż ieħor, jiġifieri 7 darbiet aktar. Illi l-kumpaniji kbar ikollhom ħafna drabi aktar informazzjoni fuq il-prezzijiet li jkunu biegħu il-pajjiżi differenti milli jkollna aħna meta ninnegozjaw. U fil-fatt jirriżulta anke mir-riċerka li għamilna bejnietna illi jkun hemm varjazzjoni kbira bejn il-prezzijiet li jixtru l-awtoritajiet u l-pajjiżi l-istess mediċina mingħand l-istess produtturi. Ġifieri aħna llum pereżempju bl-informazzjoni li għandna ta' bejnietna jidher li hemm pajjiżi ħallsu 7 darbiet aktar għall-istess prodott minn pajjiżi oħra. Dawn huma kollha pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Il-Ministru Fearn qal li għalhekk il-pajjiżi l-aktar dawk li jinsabu fin-naħa ta' isfel tal-Ewropa qablu li jsibu mezz li permezz tiegħu ikunu jistgħu jaqsmu din l-informazzjoni għax dawn id-diskrepanzi qed iħallu effett fuq il-pazjent. Jibu metodi li huma legali illi naqsmu dik l-informazzjoni bejnietna biex meta nkunu qed innegozjaw nkunu aktar parità ta' informazzjoni u nistgħu negozjaw aħjar. Da jwassal naturalment biex il-pajjiżi kollha jkollhom prezzijiet aħjar għall-mediċini li mbagħad ikunu jistgħu jintużaw mill-klijenti, mill-pazjenti tagħna. Ir-rakkomandazzjonijiet ta' dawn il-pajjiżi mbagħad ser jiġu ppreżentati f'laqgħa oħra f'Ruma f'Settembru li ġej. Intant fl-istess laqgħa ġiet diskussa wkoll il-possibilità li jidħlu f'taħdidiet mal-industrija tal-farmaċija biex fondi Ewropej jintużaw għar-riċerka dwar mediċini ġodda. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.